L-ewwel qari. Qari mill-ewwel ktieb ta' Slaten. F'dak iż-żmien, f'Gibon, il-mulej der lil Salamun fil-ħolm bil-lejl. Itlobni x'natik, qallu Alla. U jiġbu Salamun. Mulej Alla tiegħi, lili għaddej tiegħek għadek kemm qedni sultan flok David missieri. Iżda jien għadni daqsxejn ta' żagħżugħ, bla ma naf mnejn għandi ngħaddi. Il-qaddej tiegħek sab ruħu f'nofs dan il-poplu li jien għażilt, poplu hekk kottran li ħadd ma jista' jgħoddu jew iqisu. Għati għalhekk lill-qaddej tiegħek moħħ ħafif biex jifhem, biex jista' jmexxi l-poplu tiegħek u jara fit-tajjeb mill-ħażin, għax inkella min jasal biex imerjieħ dan il-poplu tiegħek ta' kottra hekk kbira. Il-mulej ħa gost li Salamun talab dil-ħaġa. Għalhekk qallu Alla, la darba tlabt din il-ħaġa u ma tlabtnix omor twil jew għana jew il-ħajja ta' l-edewwa tiegħek. Iva, tal-li tlabt li taraf tifhem kif għandek tmexxi. Hawn jien se nagħmel kif qed int. Qed nagħtik moħħ għaref u għaqli, hekk li ħadd qablek ma kien hawn bħalek u anqas warajk ma jkun hawn. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Kemm inħobba l-liġi tiegħek, mulej. Mulej dan hu semi li nħares il-kelma tiegħek. Aħjar għalija l-liġi ta' fommok mill-eluf ta' flejjes ta' deb u l-fidda. Kemm inħobba il-liġi tiegħek, mulej. Tkun it-tiba tiegħek il-faraġġ tiegħi, skont il-weda li għamilt mal-qaddej tiegħek. Tiġi fuq it-tjubitek biex ikolli l-ħajja, għax il-liġi tiegħek ilha għaxqa tiegħi. Kemm inħobba l-liġi tiegħek, mulej. Għalhekk inħobb il-kmandamenti tiegħek aktar mid-deb l-aktar fin. Għalhekk jien nimxi dritt fuq il-preċetti tiegħek u nobgħod kull triq għar-rieqa. Kemm inħobba l-liġi tiegħek, mulej. Tal-ħaġeb huma l-preċetti tiegħek, għalhekk tħarishom qalbi. It-tifsir ta' kemmtek jagħti d-dawl, ifhem lil min ma jafx. Kemm inħobba l-liġi tiegħek, mulej. It-tieni qari. Qari mill-ittra ta' San Pawla Apostol ir-Rumani. Ħuti aħna nafu li Alla, ma dawk li jħobbuh, ma dawk li huma msejħin skont il-providenza tiegħu, f'kollox jaħdem id fit għal ġid tagħhom. Għax il dawk li hu għarafhom mill-bidu, ippredestinhom ukoll biex jieħdu s-sura fuq ix-xbija ta' ibnu. Ħalli dan ikun il-kbir fost ħafna aħwa. Lil dawk li ppredestinhom sejħilhom ukoll. Lil dawk li sejħilhom iġġustifikhom ukoll. Lil dawk imbagħad li ġġustifikhom iglorifikhom ukoll. Il-kelma tal-mulej. L-Evanġelju. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Is-seltna ta' smewwiet tixbaħ lil teżor moħbi falqa li wieħed raġel isibu u jaħbih u kollu ferħan imur ibih kull ma jkollu u jixtri dik il-għalqa. Tixbaħ ukoll is-seltna ta' smewwiet lil wieħed negozjant ifittex ġawwa għarfien. Meta sab ġawra tiswa ħafna, mar bih kull ma kellu u xtara lilha. Tixbaħ ukoll is-seltna ta' smewwiet lil xibka mitfuqa l-baħar li fiha jinġabar minn kollox. Meta tintela, itellaw għax-xatt u joqogħdu bil-qiegħda, jiġbru fil-kannestri dak li jkun tajjeb u jarmu l-ħażin. Hekk jiġri fit-tmiem id-dinja, l-anġli joħorġu jifirdu l-ħżiena mill-ġusti u jixtaħtuhom fil-ħuġġiġa tan-nar. Hemmhekk ikun hemm il-biki u t-teżżiż tas-snien.
kollu fimtuh dan. Iva qalulu, u għalilhom, għalhekk kull kittieb li jkun sar disċiplu tas-saltna tas-smewjiet jiġbaħ lil wieħed sit li mill-ħażna tiegħu joħroġ sew il-ġdid u sew il-qadim. Il-kelma tal-Mulej.